Il-Kumitat ta' Trasport u Turiżmu tal-Parlament Ewropew TRAN jinsab f'Malta għal żjara uffiċjali ta' 3 ijiem. Tul din iż-żjara qed jiġu diskussi l-isfidi u l-opportunitajiet marbuta ma' trasport sostenibbli, il-konnettività, il-futur ta' Għawdex u l-istrateġija turistika għal Gżejjer Maltin. Iż-żjara qed tittella fuq inizjattiva tal-Europarlamentari Malti Daniel Attard qed tlaqqa delegazzjoni ma' diversi ministri tal-Gvern, membri parlamentari u anke stakeholders ewlenin fl-industrija. Il-programm jinkludi wkoll żjarat fuq il-post ta' proġetti infrastrutturali ewlenin finanzjati mill-Unjoni Ewropea fosthom is-sistema ta' enerġija xortu xeb fil-Port il-Kbir, il-junction tal-Marsa u l-proġett ta' Biswit l-Ajruport li kollha juru l-investiment qawwi li qed isir fil-qasam ta' trasport u l-infrastruttura. Il-membri tal-Kumitat se jiddiskutu leġiżlazzjoni Ewropea marbuta ma' trasport, id-dekarbonizzazzjoni marittima, il-konnettività intermodali u t-turiżmu sostenibbli kif ukoll l-iżvilupp reġjonali f'Għawdex. Intant, stqarrija kwotat lill-Europarlamentari Daniel Attard jgħid li din iż-żjara hija opportunità konkreta għal dawk kollha involuti fit-tfassil tal-politika u għal partijiet interessati lokali biex jitlu fid-dialogu dirett mad-deputati tal-Parlament Ewropew u juru r-realtajiet li qed jaffaċċjaw f'pajjiżna. Jgħid li jinsab kbur li din hija l-ewwel delegazzjoni uffiċjali tal-Parlament Ewropew li se żżur Għawdex li qal tibqa' priorità ewlenija fil-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew.